Ħadd Ilgħid l-akbar festa tal-Knisja Kattolika hija ġurnata importanti ħafna għax infakru l-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Wieħed għadu jiftakar x'ġara s-sena l-oħra kif maltempata qawwija laqtet il-Gżejjer Maltin fl-għodwa ta' Ħadd Ilgħid u sfrattat il-purċissjoni tradizzjonali li ssir f'bosta bliet urħula Maltin u Għawċin bil-Vara ta' Kristu l-Xoxt. Iżda din is-sena t-temp sabiħ kien wieħed ideali ħafna biex ħafna familji jażlu li jqattaw dan il-jum barra fil-kampanja jew inkella f'xi lokalità segwu l-purċissjoni tal-Xoxt. Staqsejna lil xi wħud min-nies dwar kif ser jqattaw din il-ġurnata ta' Ħadd Ilgħid. Wara se morru niklu, mbagħad imorru dawra. Mmorru l-Birgu għall-Xoxt mal-familja, mbagħad mmorru fil-kampanja. Niklu hemmhekk. Nikol il-bajt u nikol il-figolli li Xoxt taħal-qormi. Kienu ħafna familji li bdew il-ġurnata b'quddiesa wħud minnhom fil-kappella tal-Palazz ta' San Anton. Iżda x'se jagħmlu wara? Mal-familja u wara mmorru niklu u dawra bil-karozza. Ħadd pjaċir ħafna li ġejt fil-quddiesa hawnhekk u ġibt it-tfal miegħi wkoll u l-mara. U ħanqattaw hekk u speċi inqattawha flimkien. Naħseb għax hawn se nibqa' għax hawn sabiħ ħafna hu. Mgħu ġejja l-familja wkoll ġejjin it-tfal, iżjed tard.